Dan il-gvern qed jaħdem biex ikollna pajjiż future-proof lest għal-ġejjieni. Għal dan il-Prim Ministru u mexxej Laburista Joseph Muscat f'intervent telefoniku fuq One Radio fejn kompla jispjega l-viżjoni tiegħu biex ikollna pajjiż li huwa lest tal-futur. Inkomplu nimplementaw pjan li kien ċar f'moħħna tkomplija ta' dak li sar tas-sodda li frixna fl-ewwel leġislatura illi għaddiet dwar kif nimmodernizzaw pajjiż, kif il-pajjiż dawwar ir-rotta f'dak li għandu x'aqsam ma' tkabbir ekonomiku, ma' impjiegi, ma' l-finanzi, u issa bħalna l-livell li jmiss, il-livell li nippreparaw lil pajjiżna għall-futur. Ħidma li fost l-oħrajn hija affukata sabiex l-infrastruttura isservina mhux biss għall-lum u għal-għada imma għas-snin li ġejjin. Bħal proġett tal-enerġija fejn intefet l-applikazzjoni għall-iżvilupp infrastrutturali tal-pipeline tal-gas bejn Malta u Sqallija. Proġett li ħafna ħasbu li mhux se jseħħ. Proġett ta' 300 miljun euro u li se jkun il-pass li jmiss wara li pajjiżna qaleb għall-gas. Il-Prim Ministru ta' eżempju wkoll bil-proġett tal-Junction tal-Kappara fejn diġà bdew għaddejjin il-vetturi minn fuq il-flyover. Proġett fil-ħin u skont il-budget li jrid iservi ta' mudell għal kif isiru proġetti oħra. Li n-nies jaraw il-progress bajnejhom u japprezzaw bajnejhom għaliex dan fl-aħħar mill-aħħar huma l-flus tan-nies. U ħanibdew issa pjan ta' titjib fit-toroq imma għadu ma jkunx beda l-pjan tas-7 snin. Il-pjan tas-7 snin jibda kif diġà qed. Meta ikonna l-aġenzija in place, meta inbidlu s-sistema kollha ta' kif jisiru l-affarijiet, imma inbidlu l-pajjiż biex nagħmluh tajjeb għall-futur. Mod li inkomplu ninvestu. Investimenti u proġetti li qed jiġbdu l-għajn tal-investituri. Il-Prim Ministru esprima s-sodisfazzjon tiegħu li kif żvelat il-Gazzetta Kulħadd, kumpanija ġgant fid-dinja tal-assigurazzjoni Star għażlet propju lil Malta minn fejn jaħdmu wara Brexit. Fakkar li f'dinja globalizzata irridu nkomplu nattiraw aktar investiment u spjega li fi ftit tal-ġimgħat se titwaqqaf it-task force ta' Brexit. Dawn għażu l-Malta nassigurakom li kellna kompetizzjoni ħarxa ħafna minn ħafna pajjiżi Ewropej biex dawn imorru f'pajjiżhom imma irnexxina nikkonvinċuhom sabiex jiġu Malta u dan ma jkunx xogħol li jkun sar mill-lum għal-għada u għalhekk pajjiżna ħajkompli nista' ngħid li fil-ġimgħat li ġejjin nemmen naslu ma' kumpaniji oħra biex jkomplu jirrelokaw lejn Malta. Fil-waqt li tenna li jinsab kuntent li statistiċi juru li naqsu n-nies dipendenti fuq is-servizzi soċjali, enfasizza li pajjiżna irid jipprepara l-futur, mhux biss fl-infrastruttura, imma billi fost l-oħrajn iħalli l-finanzi fis-sod u jinħoloq iktar xogħol. Mhux biss li l-pajjiż qed jismana igawdi llum, dan il-gvern qed jaħdem biex il-pajjiż ikun dak li bl-Ingliż jgħidulu future proof. Lest għal-futur. Dik hija l-viżjoni tagħna għal Malta snin li ġejjin.